Il-kumpanija Midi sottomettiet master plan għar-restawr u l-iżvilupp miġdid ta' Manuel Island. Dan wara li ftit aktar minn sena ilu l-kamp Emerġenza Ambjent flimkien mal-Kunsill Lokali Gżerjan u l-awtoritajiet Maltin wettqu pressjoni kbira biex Manuel Island ikollha aċċess bi spazji pubbliċi. Il-konsorzju Midi li fil-passat inġibdulu widneħ għal aktar minn darba biex iżomm mal-weda tiegħu li żviluppa l-post bi spazji pubbliċi, issa mistenni jżomm kelmtu wara li saret konsultazzjoni sħiħa mal-partijiet involuti, fosthom laqdiet mhux governattivi u l-Kunsill Lokali tal-Gżira. Fl-aħħar ġimgħat il-master plan ġie rivedut biex dan issa tressaq quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar u dik tal-Ambjent u r-Riżorsi. Kif jistqar il-kap eżekuttiv tal-Midi, in-numru ta' spazji pubbliċi kien punt li sembil u jeżisti pjan interessanti għal Fort Emanuel. Iva, parti minn konsultazzjoni li sar ma' Gżira Local Councils u l-NGOs ġie emendat sinifikament il-master plan mill-periti Foster Partners. Għanżidu, infatti zidna il-spazji pubbliċi u il-forti ħajsir ċentru kulturali li ħajkun dejjem miftuħ għal kulħadd. Ix-xogħlijiet marbuta ma' dan ir-restawr tal-bini storiku fil-Gżira li mal-wasla tal-Kavallieri kienu jsejħula l-Iżola di Marsamxetto istmata li se titla l-50 miljun euro. Midi qed tistma' wkoll li l-investiment totali fuq Manuel Island se jlaħħa 400 miljun euro u mistenni li minn dan l-investiment igawdu in-negozji tal-madwar. Il-master plan kif imressaq quddiem l-awtoritajiet jorbot lil Midi biex tippreserva u toħloq spazju ġdid ta' 80,000 metru kwadru biex minnu jsir park għal familji fuq Manuel Island. Hemm ippjanat ukoll li jkun hemm post tal-ħwienet u l-jott marina fix-xatt nofsinhar tkun imtejba b'mod sinifikanti. Il-pjan ġdid tal-Manuel Island jinkludi wkoll parkeġġ għal karozzi filwaqt li dak li kien sptar tal-kwarantina magħruf bħala il-Lazzarett mistenni jinbidel f'lokanda ta' 5 tilel u anke jiġu żviluppati xi appartamenti. Il-perit li ħadem fuq il-master plan għal Manuel Island qal li kif il-proġett jgħaddi mill-iskrutinju tal-awtoritajiet, ix-xogħol mistenni jibda lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla. Ix-xogħol li se jieħu bejn 6 u 7 snin se jkun maqsum fuq numru ta' fażijiet bil-perit isostni il-viżjoni ambizzjuża li għandha l-Midi għal Manuel Island. Il-viżjoni ta' Manuel Island hija l-ewwel nett l-attribwiti tal-istrutturi ta' heritage li għandna fuq l-iżola, kif ukoll li l-iżola tkun destinazzjoni partikolari mhux biss għall-Gżira u għat-Taslima u għall-Malta, imma l-Mediterran u għall-bqija tad-dinja. Il-Manuel Island tkun attrazzjoni u viżjoni li hija ħafna differenti minn dawk li jistgħu joffru destinazzjonijiet oħrajn.